Nixtieq inkun naf min hu dak l-għaref illi jagħmel l-istrateġiji tat-tiġrija tal-lum. Jaf tal-psewdo strateġiku illi llum tellifna tiġrija jew aħjar tellifna mill-inqas podju. Jaf dan il-psewdo strateġiku illi llum sewa lil McLaren it-tielet post fil-kampjonat tal-kostrutturi għaliex ormai minkejja li hemm Abu Dhabi dak it-tielet post huwa mitluf avolja hemm 10 punti bejn u bejn Racing Point. Jaf l-iswiena riżultat illi kien se jgħid ħafna fuq l-irkuprar tal-McLaren u nerġa' ngħid l-iswiena t-tielet post u swina 10 miljuni. Jekk fit-tmiem il-Grand Prix tal-Baħrejn tal-ġimgħa l-oħra kont qed ngħajjad żbatte kazz u kont qiegħed f'ton ta' ferħ, illum ġustament ninsab infurjat u nkazzat. F'sitwazzjoni ta' virtual safety car tiġi ddaħħal lil Lando l-ewwel. F'sitwazzjoni ta' safety car tiġi ddaħħal lil Norris l-ewwel. Iddaħħal lil Sainz. Iddaħħal lil Sainz. Għax imbagħad l-affrittat fatta kif jgħidu t-Taljani. Daħal il-Sainz u l-virtual safety car spiċċat. U spiċċaw qatawna kollha l-varjiċi Perez, Ocon, Stroll. Ara l-video qed jiġi rikordat ftit mumenti wara l-Grand Prix tal-Baħrejn. Jien qed nistenna u qed neżiġi illi sakemm qegħdin nitkellmu aħna bħalissa għaddej orti marzjali min-naħa tal-mexxej Zac Brown fejn fiha l-mexxej qed nistenna qed qajjem burdell u qorti għal mod kif illum għat-tieni darba din is-sena tlifna ċ-ċans li nirbħu Grand Prix. Għax ejja ma ninsewx illi anki f'Monza tlifna t-tellieqa irrispettivament fatt li ġejna t-tieni. Għax hekk f'Monza konna sfortunati, illum aħna tlifniha t-tiġrija u ħadd iżjed. Issa okej, forsi tgħidu li ma jista' jkun li kieku l-Mercedes m'għamlux dawk il-frejjeġ li għamlu fil-pit stops li kienu frejjeġ madornali, povru George Russell, imma fuq hekk se nitkellmu żjed tard. Kienu forsi jibħu l-Mercedes, appuntu ma konna nispiċċaw it-tielet, konna nillimitaw id-dannu forsi konna ntawlu l-vantaġġ fuq ir-Racing Point. Mhux spiċċaw, rebħu huma, ġew it-tielet u raġgħu qataw il-vantaġġ kollu anzi ħadulna 40 punt ħadulna l-aħwa. Illum. Anzi, irnexxilna xorta ndaħlu żewġ karozzi fil-podju, anzi fil-punti, skużawni. Sainz il-raba u Norris l-10. Imma it's too late. Ok, vera, ma xar punti sabina bil-Racing Point, imma it's too late għat-tielet post. Illum kien iċ-ċans li nagħlquha u għaxxaqnija bl-iktar mod madornali. U jien nistenna, nuża l-espressjoni li nuża wkoll fil-futbol illi min jivvinta l-istrateġiji tal-McLaren għandu jiġi maqbud u għada fil-għodu jittieħed Pjazza Duomo u jiffuċilhom f'nofs il-pjazza. Swiena qares dak l-iżball l-aħwa, swina qares dak l-iżball.
Tiġrija kif qed ngħidu mirbuħa minn Sergio Perez, it-tieni Esteban Ocon tar-Renault u t-tielet Lance Stroll tal-Racing Point. Perez approfitta ovvjament mill-pudini li jagħmlu l-Mercedes u li għamilna aħna biex ġustament rebħa t-tiġrija li by the way kienet 18, jiġifieri rebħa meritata għal Mexico li ħaqqu l-applaus u ħaqqu t-tieni siġġu tar-Red Bull li nispera li jieħu t-tieni siġġu tar-Red Bull. Mux ituħ l-Hulkenberg jew l-Albon għaliex jekk hemm sewwieq fil-grid li għandu jkun hemmhekk is-sena d-dieħla dak huwa Sergio Perez u ħadd iżjed. Imma kulħadd jaf li l-ġustizzja fil-Formula 1 ma teżistix. Renja kemm il-darba fis-suq ta' trasferimenti. Perez li l-ewwel kellu dak l-iżbal, kellu dak l-inċident ma' Verstappen u Leclerc imma rnexxielu anki bil-kapaċità tiegħu. Nafu kemm hu sewwieq kbir dan ix-xufer Messikan u rebaħ it-tiġrija on merit. Kif qed ngħidu Sainz spiċċa raba, Norris spiċċa l-10 ma l-ikbar tellif illum kien George Russell li ħawdulu l-pit stop taw it-ters ta' Bottas però sakemm għamlu dik il-froġa guys għamel it-tajjeb kollu li konna nafu li kien jagħmel fil-Williams ikkonfermaħ mal-Mercedes, jiġifieri. U fil-fatt rajnieh xu mbagħad irnexxielu jirkupra spiċċa 8 u ħalaq ta' level xi tat-tiġrija ma' hemm minnhom. Kien 8 sekondi fuq Bottas ta' 8 sekondi. Li kieku jien Bottas immur ninħeba x'imkien u nżarma għax għalija nalla naħseb ġralu hekk, ġarad dik it-taħwida l-Bottas Russell kien se jumiljaħ fl-ewwel tiġrija mal-Mercedes, jiġifieri Bottas imissu jżarma wkoll. Mill-bqija xi ngħidu fuq il-postijiet l-oħra tat-tiġrija. Ricciardo spiċċa wara Sainz, u mbagħad Albon spiċċa s-sitta u Gviat is-seba' naħseb li għal dat tnejn ftit tard wisq. Żgur li Albon kellu jikkapitalizza mill-li ġara llum, imma nemmen li sewa Albon sew Gviat tilfu posthom. Voldieri, hemm il-bqija m'hemm xi tgħidu. Diżappunt kbir, rabja enormi. Għaliex kawża l-pudini tagħna stess tlifna it-tielet post. Tgħidu li tunel li m'hemm Abu Dhabi l-ġimgħa d-dieħla, jista' jiġri minn kollox, ma' this point ormai għandata u għal-issa naqaf hawnhekk. Inkitbu fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube għal iżjed videos bħal dawn relatati ma' tlielaq tal-Formula 1 kif ukoll l-logħbiet tal-Inter nhar l-erbgħa jkollna il-video post Inter x'aktar imma dik wkoll battalja mitluf hemmhekk, klik. Segwu l-kontenut ġurnalistiku li qed joħroġ fuq Facebook, fuq il-website tagħna antonellosportsblog.wordpress.com, klik hemmhekk ukoll il-lajkjaw il-paġna tal-kollaboraturi tagħna Velocity Esports Racing u ayabet.com għall-aqwa fejn jidħol imħatri u Formula 1 Esports. Mill-bqija ħamlu l-xjaten tridu ma kif ix-xjaten nixxilna ndaħlu l-Norris qabel Sainz. Ma nafx. Buona serata.